Fil-waqt li kaġun tal-isfidi qawwija tal-pandemija u dawk ġodda li qed tikkawża l-gwerra fl-Ukrajna, id-dejn ta' diversi stat membri tal-Unjoni Ewropea qabeż il-limitu ta' 60% tal-prodott domestiku gross impost mir-regolamenti tal-Unjoni Ewropea, id-dejn ta' Malta baqa' taħt is-60%. Jiġdu dan ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li juru li b'kollox id-dejn nazzjonali tal-Gvern fit-tmiem is-sena li għaddiet kien jammont tal 57% tal-prodott domestiku gross. B'kollox id-dejn tal-pajjiż fit-tmiem is-sena l-oħra kien ta' ftit aktar minn 8.2 biljun euro li jirrappreżenta żieda ta' madwar 1.3 biljun euro meta kkumparat mas-sena ta' qabel. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika spjega kif ħafna miż-żieda fid-dejn kienet riżultat tal-finanzjament kontinwu tal-Gvern f'miżuri ta' għajnuna relatata mal-COVID-19. Barra minn hekk quddiem sfidi ġodda bħal gwerra fl-Ukrajna, il-Gvern Malti kompla jdaħħal idu fil-but sabiex jgħin biex jimmitiga l-effetti bħal żiediet fil-prezzijiet tal-enerġija. Fil-fatt l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat kien ikkonferma li l-prezzijiet tal-enerġija olew kull imkien fl-Unjoni Ewropea minn barra f'Malta grazzi għall-intervent tal-Gvern. Dan apparti skemi u miżuri biex jimmitigaw iż-żieda fil-prezzijiet tal-ikel u jiggarantixxu s-sigurtà tal-ikel lokali. Fil-waqt li f'sitwazzjonijiet ta' kriżi severa bħal pandemija u issa l-konflitt armat fil-lvant tal-Ewropa, Malta rnexxiela żomm il-livell tad-dejn tal-Gvern taħt il-limitu ta' 60% tal-prodott domestiku gross impost mir-regolamenti tal-Unjoni Ewropea. Taħt l-aħħar Gvern nazzjonalista mmexxi minn Lorenz Gonzi, id-dejn tal-Gvern kien tela għal 70% tal-prodott domestiku gross.